l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Tħabbar investiment ġdid fil-biċċerija pubblika li se jwassal għal aktar diversifikazzjoni tal-produzzjoni lokali. Dan kif grazzi għal investiment f'impjant modern, sentejn ilu sar possibbli li d-dem jinġabar b'mod iġeniku u konformi ma' standards Ewropej biex il-mazzit lokali reġa' ħajja wara 20 sena minn sieħibna fl-Unjoni Ewropea. B'investiment ta' 100,000 euro li wetqet il-biċċerija mal-privat biex il-mazzit jinħadem fuq skala industrijali żgħira, raħala ħwienet jew proċessuri tal-laħam, issa għandhom aċċess għal prodott lokali popolari ma' żmien fil-kċina Maltija. Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li skont il-liġi ħwienet tal-laħam li jipproduċu l-mazzit ma jistgħux ibjaw lil negozji oħrajn u bekk dan il-prodott għajla seta' jintuża. Żied jispjega kif permezz ta' dan l-investiment u l-permess regolatorju miksub mill-biċċerija, kull produttur tal-mazzit li jaħdem dan il-prodott fil-biċċerija stess jista' jbih minn kwalunkwe stabiliment. Intqal ukoll kif l-ewwel xarejn ta' din is-sena kienu qed jiġu prodotti madwar 800 kilo ta' mazzit fil-ġimgħa. Id-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija spjega kif l-anaħħari ta' dan l-impjant u li jkun aċċessibbli għal min għandu n-negozju tiegħu. Dak li jkun skoprit ta' negozju jista' jiġi hawnhekk u jagħmel mazzit taħt id-direzzjoni supervizjoni tagħna. Waqt li aħna ħadna l-oner f'dak li għandu x'jaqsam ma' investiment kif ukoll testijiet ta' natura xjentifika biex niżguraw il-kwalità. Il-Ministru Refalo kompla li dan is-servizz flimkien ma' oħrajn li tħabbru fil-ġimgħat u x-xhur li għaddew qed juru l-ħeġġa tal-Gvern biex mhux biss jitkellem dwar il-ħtiġa ta' diversifikazzjoni iżda jiffaċilita l-proċess billi b'mod kontinwu iwettqu investimenti gradwali li jagħtu valur miżjud lil prodotti agrikoli lokali. Għal darba oħra qegħdin ngħinu lir-raħala tagħna fis-sens li qegħdin aħna niftħulhom orizzonti ġodda, swieq ġodda sabiex huma jkunu jistgħu jaraw kif jaqilgħu l-għejxin tagħhom f'dinja li ta' kuljum qiegħda tkun iktar kompetittiva.